Il-fluss tal-karti tal-euro falsifikati f'pajjiżna huwa baxx meta mqabbel ma' pajjiżi oħra fiż-żona euro. Fis-sena 2010 nstab l-akbar ammont ta' karti tal-euro falsifikati, total ta' 2423 karta tal-euro falsa. Filwaqt li fl-2009 inġabru lanqas karti tal-euro falsifikati, total ta' 1381 karta falsa. F'Malta, l-istess bħal bqija tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, l-akbar ammont ta' karti tal-euro falsifikati kien dak tal-20 u tal-50 euro. Bejnietom dawn kienu jilaħqu aktar minn 3/4 tal-karti tal-euro falsifikati fiż-żona euro. Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, 17 il-Bank Nazzjonali taż-żona euro neħħew miċ-ċirkolazzjoni mal-2500 karta tal-euro falsa. F'Malta l-karti tal-flus folots li nġabru jinżammu mit-taqsima s-sorveljanza tal-flus folots fil-Bank Ċentrali ta' Malta. Biex titqajjem kuxjenza fuq is-suġġett bħalissa għaddejja kampanja bl-isem ta' Ħoss, Ħares u Mejjel. L-indikazzjonijiet huma meta l-karta tkun tinħass lixxa u tiżloq, meta l-watermark fuq il-karta tpoġġija kontra d-dawl ma tkunx tidher u meta l-fil tas-sigurtà ma jkunx jidher bħal linja sħiħa.